Telaw għal 30 il-kazi konfermati ta' koronavirus pajizna u jgħet minnom persuna li t-nizzel minna u deċ bambulanza kmini it-nejn fil-ħodu. Il-numru ta' kazijiet kien konfermat minn professor Sharmin Gauċi f-konferenza tal-ħbarijiet fejħarriċ li f-pajizna l-ewel kazi fejn il-virus inxteret lokalment. Il-matu l-lejl u f-laċija disa kazijiet uħra li ġewi konfermati għanna sitta minnom li huma portati u għall ewwel darba għanna tlet kazijiet li għawek rajna li kinem trasmissjoni lokali fejn t-nejn minn dawn kien kuntatt kontat ma persuni li dġa konna nafu u persuna oħra kellu kontat ma persuna li dġa nafu kol. Bek fer 20 l-kazijiet ta' COVID-19 zdidu b'disa ta' minnom meħjusa li infirxu lokalment. Dawnu ma' kważi kollha Maltin, Sitt każi importanti huma mara Maltija ta' 56 sena li kienet fir-Renju Unit bejn il 13 ta' Marzu hija ħarġu sintomi fil-15 ta' Marzu. Il-mara ma taħdimxu, rraġel raġel tagħha sintomi. It-tieni każu ta', ta maltija ta' 34 sena li kien vakanza ma' kollega tiegħu li kien ħareġ pożittiv għal COVID-19 xi si ġranet ilu u kien barra mill-pajjiż bejn is-sitta u d ta' Marzu u s-sintomi ħarġu fl-14 ta' xar. Kasi horu za zazuh Spanjol ta' 15 il-sena u ħass s-sintomi il-ħatt fl-Aeroport Internazjonali ta' Malta, propju meta kien sejjer l-ura f'pajizu. Tletti tihbib li kunet jivjagġaw miaw et jinżammu taħt izolament għaw Malta. raba każ u mara taljana ta' 49 sena li teħx Malta. ir raġel ta' ħassi -er lejn Ruma u Montenegro izda kellu sintomi ħfief. ir raġel ma' marx għaxxol. Il-professur Gawċi klassifikat dan il-kas bħala wieħed importat. Każ jħorru Raġel Brittanniku ta' 32 sena li ġi Malta fit-13 ta' Marzu u ħarġu s sintomi fl-14 ta' Marzu. Professur Gawċi qalet li bħalissa għaddejja tfittxija għal nies li kienu qrib tiegħu fit-titira u ġi Malta mal-mara tiegħu li sa' issa ma kellix sintomi. is sit każ importatu dak ta' Malti ta' 19-il sena li kien fil-grupp li sifer fl-Irlanda fl u nstab permezz ta' eżerċizzju ta' context tracing li sar wara l kas simili li feċ aktar kmieni din il-ġimgħa iżda ma marx l università ta' Malta iżda mar xol għal xieħin. L-autoritajiet għet ma min seta kellu kuntat. It-tlet kazi ta' trasmissjoni lokali u ma tlet personi li kolla jaħdmu fil-qasam ta' s-saxħa. Zewx personi rizultaw pozittivi għar li kuntat ma persona oħra li taħdem fil-qasam ta' s-saxħa u li għabdet il-virus waqt li kienet għet Il-personi u ma raġel ta' 36 sena u tfajla ta' 23 sena. it tnejn li u ma kuntatt kuntat minimum mal-pazjenti u jgħet minn dawn kien minn għawdex imma l-kas kien trasmess f'Malta. Il-pazjent t nizzal Malta bi vjax speċjali tal-Gozo ċen il-2 fil-ħodu. Il-tilet kasu ta' dima oħra fil-qasam tas s-saxħa izda muxċar ċar jekki il virus minn flatmate taljan jew minn għand kollegi fil-qasam tas s-saxħa li kienu testjaw pozittiv għal-COVID-19. Numru ta' kollegi ta' dawn il-ħaddiema tpoġġew taħt iżolament, iżda Professur Gawċi qajet li ma tistax tagħti numru eżatt minħabba li għatri tiġu stabilit minn seta kellu kuntat magħhom. Mu għaddej l-assessment, l-assessment mal persuni ma dawn il-healthcare workers, għalli għahna propju nkunu nafu eżatti kemmu ma dawk nis u l-min għanna bżon. Il-min konna nafu li kien nafu zgur li għandu um, exposure li kien kuntat maħħa mill-ewel, um, dawk inkunu għamilni mill-ewel ekskludit. Il-professor Gawċi għalet il-persuni <electronics> kolla jinsabu f-istat tajjeb ta' saħħa. Matana kollu ma kienxem aktar persuni li fiqu għajrizzewx persuni li kienu tħabru f mim il